Il-pulizija rċivet aktar minn 300 rapport minn persuni li allegatament ingidmu 1000 kbar ta' euro mill-kumpanija Rediscover the World fiħdan Platinum International Malta. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu li qed janalizzaw ir-rapporti kollha sabiex jikkonkludu l-investigazzjonijiet tagħhom u eventwalment jaqduhom f'każ wieħed fil-konfront tad-diretturi tal-kumpanija. L-istess sorsi qalu li t-taqsima ta' kontrarjati ekonomiċi għada u mistennija tkompli tirċievi aktar rapporti minn persuni li sfaw migduma wara li xtraw skema ta' timeshare taħt l-isem Escape from Malta. Il-vitmi qed jallegaw li nataw dokumentazzjoni falsa bħal biljetti tal-ajru falsifikati fost oħrajn tant li l-każ issa qed jiġi trattat bħala allegat każ ta' frodi u misappropjazzjoni ta' flus. One News u għanformat li direttur manageriali tal-kumpanija Michael Tolin li jinsab fil-ċentru ta' dawn l-allegazzjonijiet għadu barra l-pajis. Is-sorsi ta' One News għalu li l-pulizija għada marnexxilix tagħmel kuntatti miegħu. Min kelmijiet ta' klienti li allegatament ingidmu minn din l-iskema hemm ukoll il-ħaddiema li kienu jaħdmu mal-kumpanija li qed jgħidu li għadhom ma tħallsux ta' xogħolhom. One News tkellem ukoll ma' sit il-binja li minnha kienet topera l-kumpanija fil-pjazza tal-Mosta. Huwa qal kif fost oħrajn sit il-kumpanija Michael Tolin għadu mħallsux taż-żewġ kirijiet u l-kontat dawl. Qal li minn kelli prova jikkuntattja lis-Sur Tolin dan baqa' ma wiġbux u jidher li se jibqa' b'xi berim nieħer. Fost il-klijenti ta' din il-kumpanija tnislet rabja kbira e kif tittal-ġimgħat ilu fuq is-sit tal-kumpanija ingħad li se terġa' tibda topera minn ġdid qabel is-Sibt 15 ta' Settembru. Madankollu fiż-żjara li għamel One News quddiem l-uffiċini, il-bibien baqgħu magħluqa u l-art miksija baqgħet ta' itri li qed jitħallew taħt il-bib ewlieni mingħajr ħadd ma jiġborhom. Fuq sit tagħha l-kumpanija qalet ukoll li dan ġara minħabba ksur ta' fiduċja mid-direttur tal-uffiċċju lokali f'pajjiżna.